Sister Teresa, insellimlek u nilqek għal programm ieħor sejjaħtilkom ħbieb il-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Insellimlek Romina u nirringrazzjak jekk tassem li bil-qalb tagħti fil-programm ekku tagħna. Insellem lilek sister u li semmija nkompli ngħidilhom għax kont magħhom qabel jiena wkoll. Infakarkom biex tieħdu anke nota tan-numru fejn iktar tard imbagħad wara li tkun lesset is-sister l-argument tagħha u l-suġġett tagħha tagħmlu kuntatt magħna fuq numru 21453 106 kif ukoll tistgħu tibagħtu l-messaġġi minn issa fuq 79791023 79791023 kif ukoll tistgħu titlu fuq il-paġina tagħna fuq Facebook u tħallu il-messaġġi tagħkom hemmhekk. Però Romina nixtieq qabel ninġabru għat-talba hekk lill-Ispirtu Santu biex jenna f'din il-lezzjoni divina, nixtieqek nagħmel daqsxejn. Mhux twissija, speċi ta' biex inti tipprofitta għax din il-kelma, din il-lezzjoni divina, din il-kelma hija għalik. U allura inti nixtieqek li hemm ħafna x'se jgħidilna Ġesu llum. Ara li ma personaġġ tiġbaħ inti f'din is-silta li ħansemmu. U wara fuq it-telefon sek meta niftħu t-telefon, għatina naqra l-esperjenza tiegħek. Hekk ara li ma personaġġ tiġbaħ għax dak jagħmel ħafna ġid. U ma naħorġux barra mis-suġġett, pereżempju tkun qegħdin titkellmu sabiħ fil-bidu. U mbagħad pereżempju x'jagħmlu l-oħrajn le di għalik. Għalik, inti li qed tisma' biex dejjem nagħmlu profittu ġvera minn dawn il-programmi hekk sbieħ ferm li jipprovdilna dan ir-radio. Allura ninġabru ftit ħalli ngħidu t-talba jekk flimkien. Ejja Spirtu Qaddis, umlini bil-qawwa tal-preżenza tiegħek. L-istess kif narajt il-50, inti kont imlejt l-ewwel insara. Ejni nitbattal minn dak kollu li hemm ġewwa fija. Mill-pjanijiet u l-proġetti kollha li nagħmel għalija nnifsi
u għall-oħrajn, għax bekk biss nkun nista' nilqa' aħjar il-kelma li se tagħtini. Dawwa li moħħi biex nifhem il-messaġġ li għandek għalija u kebbis li qalbi biex inwettqu f'ħajti u f'dik ta' ħuti. Dan għall-akbar glorja tiegħek. Amen. Eżis semmija, ekku illum ejjew nerġgħu niftakru li personaġġ ħareġ miċ-ċimiterju wara 3 ijiem, rebbieħ. Iva Ġesu Kristu għalhekk seta' jkun fostna llum propju għax qam mill-mewt. Rebbieħ fuq dak kollu li jxekkel il-bniedem u ma jħallihx ikun ħieles. Saħansitra l-mewt ġiet mirbuħa għalik u għalija u minn dakinhar kull min jingħaqad ma' dan Kristu tagħna x'jiġrilu. Jikseb garanzija li ma hemm xejn li jista' jirbħu. Il-ħażen kif nafu huwa djufija, qiegħed fina, madwarna, imma jekk int maqut ma' Kristu issir rebbieħ, kuraġġjuż u b'saħħtek. Tant li x-xitan laqas biss jissogra jiġġilidlek għax jaqbdu biża' kbir jarak maqut ma' Kristu. Weħedna ma niswew xejn eżis semmija veru. Imma maqudin ma' Kristu, mixħutin friġleħ, nisimgħu kelmtu, nirbħu kull battalja. Huwa rigala lina li dan Ġesu il-qaddistana li qam mill-mewt jinsab għal darb'oħra preżenti fostna llum, sejtina talim tas-sew siwi għal ħajjitna. Nibdew flimkien miegħu eżis semmija u anki nistiednu lill-Omna Marija biex flimkien magħhom nagħmlu il-lezzjo divina tagħna li llum tippreżentalna xena oħra interessanti fuq xiex nirriflettu, xena li għadda minna li mallem tagħna Ġesu meta kien hawn fostna. Naraw flimkien x'talima jrid jagħtina Ġesu minna. Se niltaqgħu ma' żewġ aħwa nisa li t-tnejn li huma kienu jħobbu ferm lill mallem. Meta Ġesu kien jgħaddi mir-raħal tagħhom jgħid li sassibu għandhom. Darba din Marta stednitu flimkien mal-Apostli biex jipranzaw għanda. Marta sintendi. Min jaf kemm affarijiet ċtrat biex tagħmlilhom mikla kif imiss u ma' s-sette matinati kif ngħidu bil-Malti daħlet fil-kċina biex tibda t-tisjir. F'din is-silta li sa nirriflettu fuq eżis semmija Marija tidher bħala eżempju ta' kif għandna nilqgħu lil Ġesu Kristu x'għamlet mela. Bil-qiegħda friġlejn il-mulej tisimgħu x'kien qiegħed jgħid. Din il-lezzjo divina trina nirriflettu wkoll dwar l-ospitalità li kienet u għada virtù meħtieġa wkoll għat-tixrid tal-Evanġelu fost l-ewwel ġemat ta' Nsara. Meħtieġa eżis semmija għalina wkoll illum. L-ieħor jiġifieri il-barrani li jista' jkun Kristu aktar mis-servizz tagħna u mill-ikel li nħejjulu, irid minna attenzjoni għal dak li għandu xi jgħidilna fi kliem ieħor li nittrattawh bħala bniedem u mhux bħala oġġett u neħdulu ħsieb dak li veru jiswa aktar mill-ikel tal-ġisem. Meta wasal Ġesu flimkien mal-Apostli, se nisimgħu li Marija, oħt Marta, preferiet li ma titlifx l-okkażjoni li tisma' t-tagħlim minn Ġesu. Imma issa kien jiġri li fi żmien Ġesu l-irġiel kienu jistgħu jintefgħu friġlejh. Imma Ġesu b'mod radikali warrab in-normi kulturali ta' żmienu, beda jinkoraġġixxi anke lin-nisa biex jitgħallmu fuq is-saltna ta' Alla. Luqa ma jgħidilniex fuq xiex kien qed jitkellem Ġesu din l-okkażjoni. L-attenzjoni qiegħda fuq Marta u Marija f'din is-silta u kif ġiebu ruhom ma' Ġesu. Marta se narawha frustrata.
ħallit tagħmel ix-xogħol kollu biex tħejji kollox, u Marija mi tagħmel xejn biex tenna. Se nisimgħu lil Marta tipprotesta ma' Ġesu u titolbu jżomm magħha u jgħid lil Marija tqum tagħtiha daqqatit. Probabbli li Marta staġbet bit-tweġiba ta' Ġesu. It-tweġiba tiegħu tmur ħafna l-bogħod mill-ħsieb tad-dinja biex tħejji jikla. U hawn eżis semmija rridu nagħmlu attenzjoni speċjali u nitolbu għas-smieħ divin għax hawn ġejja l-lezzjoni prinċipali li jrid jagħti lili u lilek illum. Ġesu jikkritika ġentilment lil Marta talli poġġiet il-ħtiġijiet materjali qabel dawk spiritwali. I Marija li kellha l-prijoritajiet f'posthom billi għaddiet il-ħin tisma' lil Ġesu u titgħallem minn għandu. Ġesu ma qalx li x-xogħol tad-dar mhux importanti u kiber ġo familja f'Nażaret u kien jaf il-valur tar-rutina tal-ħajja tad-dar biex taqdil il-familja. Ġesu jifhimna imma rrid jenfasizza l-importanza li npoġġu l-prijoritajiet f'posthom. Is-saltna ta' Alla għandha tiġi l-ewwel u dan hu l-istess kemm man-nisa u kemm mal-irġiel. Importanti li nagħmlu ħin għal bżonnijiet tal-familja mela le. U aktar importanti li nagħmlu wkoll ħin biex nadduh ma' Alla. Ħin meta ma nkunux għajjina wisq jew distratti b'affarijiet oħra. Din kienet l-isfida ta' Marta, billi tat importanza żejda lill-affarijiet materjali u ftit importanza lil dawk spiritwali. Hi kienet qed titlef l-opportunità li titgħallem minn Ġesu. Forsi nsaqsu min minnhom għażel l-aħjar. Ejjew nirriflettu flimkien. Ġesu jgħid li kienet Marija li għażlet is-semi tajjeb li ma jitteħdilix. Ġesu eżis semija jrid jinsisti miegħek u miegħi llum li bħala dixxipli tiegħu irridu nagħmlu opri tajba mal-proxmu bħalma għamlet Marta miegħu mal-Apostli, imma dan mhuwiex biżżejjed. Ġesu jrid li qabel kollox id-dixxipli tiegħu ikollhom imħabba lejn il-kelma qaddisa tiegħu. L-opri tajba li nagħmlu mal-proxmu fil-fatt iridu jkunu il-frott li joħroġ minn din l-imħabba. Nisimgħu issa lil Romina taqranna s-silta kif insibuha mill-Vanġelu ta' San Luqa, kapitlu 10, versi 38 sa 42. F'dak iż-żmien Ġesu daħal f'raħal u laqatu għandha waħda mara jisimha Marta. Din kellha oħta jisimha Marija li niżlet bil-qiegħda f'riġlejn il-mulej tisimgħu x'kien qiegħed jgħid. Iżda Marta kienet moħħha fuq il-ħafna xogħol tad-dar. Imbagħad resqet u qaltlu mulej, m'intix tara kif oħti ħalliet ix-xogħol kollu fuqi biss, milejdilha taqbad tagħmel xi ħaġa miegħi. Qabeż il-mulej u qalilha, Marta, Marta, inti ħu rasek u taħseb wisq u tinkwita fuq ħafna ħwejjeġ. Imma isma' minni, waħda hi meħtieġa. Hi Marija li għażlet is-sem it-tajjeb u ma jittieħdilix. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Is-silta li qed jippreżentanna l-mulej din il-lezzjo divina żissemmija tpoġġi qudiemna għal riflessjoni mistoqsija verament importanti. X'tip ta' problemi għandha qudiemha d-dinja, materjali jew spiritwali? X'inhu dak li qed ikitt il-bniedem bżonnijiet materjali, nerġa' ngħid, jew spiritwali?
Għaliex m'intix ferħana llum int? Għax m'għandekx flus kemm tixtieq? Jew m'għaddejtx minn xi eżami? Irċevejt xi inġustizzja? Jew marit? Xi problema fil-familja? Jew għax fil-fond ma temminx li int maħbuba minn Alla li fajnejh tiswa tant li jabbanduna lill-ibnu propju għalik. X'faqar għandek int? Materjali jew spiritwali? Huma mistoqsijiet importanti biżżejjed u konkreti ħafna u għandna bżonn jien u int naħsbu fuqhom. Għax hemm għażla u lil Marta Kristu jgħidilha li oħta Marija għamlet l-aħjar waħda. Għaliex? Għax din Marija ndunat li l-problemi tagħha kienu spiritwali u mhux materjali. Il-ġuħ li kellha kien spiritwali u mhux dak tal-ikel mhux materjali. Kienet taf x'għandha bżonn u taret dritt lejh. Intefet f'riġlej Ġesu biex tikol mill-frak li jaqa' mill-mejda tal-mulej. Dan il-ġuħ għal Kristu u l-marka tal-bniedem imdawwal li jaf xi jrid li għandu l-erf. Kien iva l-bniedem li dejjem ifittex lil Kristu, ifittex u jkompli jfittex sakemm isibu kif propju tajt l-anja tal-anjiet. Jinfittixt il-maħbub ta' qalbi, fittixtu mingħajr ma sibtu. Jiena mbagħad sibtu lil maħbub ta' qalbi għannaqtu miegħi u ma nitilqu qatt. Eżatt, Kristu u ċareż is-semmija qed narah jippunta jdeh biex jgħidlek illum int qed tinkwieta fuq ħafna ħwejjeġ materjali li jgħaddu li huma duħħan. Ħallik minn dan l-inkwiet. Ħalli fidejja u neħodlok ħsieb kollox jien, int fittex il-verità, l-erf veru. Fittex lili il-Kristu tiegħek. Fittex li tidħol fil-misteru tiegħi, fil-misteru tal-għajt. Dan bissu meħtieġ. Fl-aħħar mill-aħħar nibqgħu mibluha semmija kemm sempliċi jitriq. Iva Kristu waħdu u biżżejjed għalina. Is-silta jekk mill-Vanġelu li fuqha qed nirriflettu llum trid tgħidilna biex ma naħlux ħajjitna niffattikaw iż-żejjed f'dak li hu materjali imma nagħtu importanza għal dak li hu spiritwali. Qed nindunawha f'din ix-xena waqt li Marta kienet tant imħabta, oħta Marija għadet bil-qeda, tisma' lill-imgħallem. U żgur li tmur tisimgħu, Ġesu kien jaf xi jgħid, ma kienx sa jdejqek bi kliemu. Però l-biċċa xejn ma oġbot lil Marta u kif smajna marret tilmenta ma' Ġesu dwar l-imġiba ta' Marija. Kif jiġrilna aħna u veru, ħafna drabi nsibu min jikkritikana. Din talbet lil Ġesu qaltlu, ibgħat lil Marija min ħdejk u ikbandat mit-idejja u tejni. Ġesu ma mill-ġdan, anzi qal lil Marta bil-ħlewa kollha ta' nafuh lill-imgħallem tagħna, jallimna bil-ħlewa. Alla, inti ħu rasek wisq Marta hi u tinkwieta fuq ħafna ħwejjeġ. Isma' minni Mart, ħaġa waħda hija meħtieġa. Hija oħtok Marija li għażlet is-semm it-tajjeb u dan ma jitteħdilix. Dan il-kliem tinsewx ta' illum qed jgħidu lili u lilek. M'hemmx Marta u Marija llum imma poġġi jismek. Ipprova u saqsi lilek innifsek biex tara ma' min tqabbel ħajtek l-aktar f'din is-silta. Ma' Marta jew ma' Marija? X'tista' titgħallem minn din is-silta? Qed taħseb fuq il-prijoritajiet tiegħek fil-ħajja ta' kuljum? Qed tagħti prijorità biżżejjed lir-relazzjoni tiegħek ma' Alla? Aħna lkoll għandna responsabiltajiet li joħdunna l-ħin veru,
imma jeħtieġ taħseb fuq kif tista' taqdi lill-Alla u trodlu ġieħ bl-istess ħeġġa li taqdi x-xogħol u r-responsabiltajiet ta' kuljum. Tibsax, mur tkellem fuq is-sitwazzjoni tiegħek ma' Ġesu fit-talb u jifhem it-taħbit ta' kuljum u lejja li tirkbek. Offrihomlu u stenna biex tara u x'ħajurik. U qudiemu kull ma qed jinkwitak. Għaddi ftit ħin ta' kwalità ma' ġembu. Mur qudiemu immeraviljata u mistaġba bil-privileġġi li jtik kontinwament, mod speċjali li jiġi muri lilek il-messaġġ evanġeliku kif qed isir illum, kif qed isir diversi drabi fil-programmi li jipprovdilek Radio Marija. Ejjew eżis semmija, inħallu lill-Ispiritu inizzel fil-fond ta' qalbna dan il-misteru, dan it-talim, dan il-kliem li bih qed jallimna li mallem tagħna Ġesu. Sib minnu maqtul bit-taħbit tal-ħajja għax jieħu rasu u jinkwita fuq ħafna ħwejjeġ fuq in-negozju tiegħu, iħabber rasu fuq ġidu u flusu, iħammem fuq saħħtu għax forsi fissa li għandu xi marda. Imma ma jaħbad xejn ma' rasu dwar ruħu, dik ir-ruħ li jeħtieġlu jaħseb fiha biex isalva. Hemm min jinkwita bisħieħ fuq kollox, forsi janqas jorqod biżżejjed bil-lejl, imma mbagħad kemm jaqaf jaħseb fuq il-mewt, fuq il-ġudizzju u l-kont li jeħtieġlu jagħti lill-Alla meta jmur qudiemu. Jibqa' l-fatta li fejn hemm it-teżor tiegħek hemm hija qalbek. U tajjeb ħili jintu jien illum eżis semmija nistaqsu lilna nfusna. X'inhu l-aktar li jippreokkupani? Lil xiex qed nagħti l-aktar importanza f'ħajti jien. Kemm importanti? Iva eżis semmija li nażlu dak li għażlet Marija. Titlob tisma'. Titlob ifisser tiftaħ il-bib għal-mulej sabiex ikun jista' jagħmel xi ħaġa biex jirranġa l-affarijiet li qed ifixkluk fil-ħajja. Kull bniedem li jagħmel dmiru imma li ma jiftaħx il-bib lil-mulej jirriskja li jsir biss professjonista ta'. Għandna bżonn eżis semmija nagħtu valur lit-talb. Mhux dak ta' ħafna tbaċċpiċ, imma dak magħmul bil-qalb li jwassal biex inħarsu lejn il-mulej, niffissaw għajnejna lejh, nisimgħuh l-aktar ħaġa importanti, u għalhekk nitolbu is-smieħ divin kif għamlet Marija intefat f'riġlejh, u kemm importanti li jkun segwit l-atteġġjament ta' Marija tisma' lil Ġesu u tħares lejh, waqt li Marta oħta tkompli għaddejja bil-faċendi tad-dar u t-tisjir. Kif kienet medija bix-xogħol Marta irriskjat li tinsa. U hekk jiġri lilna u din il-problema. Insiet l-aktar ħaġa importanti, jiġifieri il-preżenza tal-mistieden li f'dak il-każ kien Ġesu. Insiet Marta il-preżenza tal-mistieden u l-mistieden m'għandux sempliċement ikun servut, mitmuħ u neħdu ħsibu b'kull mod biss, jeħtieġ ukoll li fuq kollox ikun mismuħ. Tisimgħu. Ċertament it-tweġiba li Ġesu ta' lil Marta
Meta jgħidilha li ħaġa waħda biss meħtieġa, issib it-tifsira kollha tagħha b'riferiment għas-smieħ tal-kelma ta' Ġesu innifsu. Il-kelma eżissemmija li ddawwal u s-sostni dak kollu li nagħmlu. Jekk pereżempju aħna mmorru nitolbu quddiem kurċifiż u nitlob jien u bad nitlaq il-barra. Ma nkunx smajtu lil Ġesu. Ma nkunux ħallejnieh ikellem lil qalbna. Is-smieħ din il-kelma hija l-muftiħ ta' kollox, tinsewix, smieħ divin. L-importanti hu li nisma' lilu xi jrid jgħidli. Tikellmek illum tal-mulej. Ara xi jrid jgħidlek, għax inti responsabbli jekk qed tisma' dan il-programm. Inti responsabbli se jkollok iżjed x'istaqsik meta tmur qudiemu. Attenta l-kelma tiegħu. U ma rridux ninsew li fid-dar ta' Marta u Marija qabel ma huwa l-mulej u li mgħallem Ġesu kien pellegrin u mistieden. Għalhekk it-tweġiba tiegħu għandha din it-tifsira ewlenija u immedjata. Marta, Marta, għax qed titħabat tant għal mistieden tant li qed tinsa l-preżenza tiegħu. Il-kelma tal-mulej hija ċara. Marija għażlet l-aħjar parti, dik tat-talb, dik tal-kontemplazzjoni ta' Ġesu. Fajnejn oħda dan kien ħin mitluf, kif kultant naħsbu li hu mitluf anki aħna. Marija tieqaf biex tħares lejn il-mulej bħal tifla maġba minflok taħdem bħal ma kienet qed tagħmel oħta. L-atteġġjament ta' Marija huwa dak it-tajjeb. Għaliex kienet tisma' lill-mulej u kienet titlob f'qalba. Dak li jrid jgħidilna l-mulej. L-ewwel xogħol fil-ħajja eżissemmija huwa dan, it-talb. It-talb tal-qalb mod speċjali permezz li nifqu nħarsu lejn il-mulej u nisimgħu il-leħen prezzjuż tiegħu ikellimna fil-profond ta' qalbna. Aħna nafu x'jagħmel it-talb. Jagħmel eżissemmija il-mirakli. It-talb jagħmel il-mirakli, iva, mirakli quddiem il-problemi li hawn fid-dinja, li għandek fil-familja, problemi personali. Imma meta ma nitolbux, dak li nagħmlu huwa li nagħlqu l-bieb lill-mulej tant li hu ma jkun jista' jagħmel xejn magħna. Minflok quddiem problema, sitwazzjoni diffiċli, xi kalamità, hemm bżonn li niftħu l-bieb lill-mulej sabiex jiġi. U infatti jaf jisistematizza mill-ġdid l-affarijiet. Nitħeġġu u nitolbu l-Ispirtu Qaddiż li qiegħed ġewwa fina ħalli jkabrilna x-xewqa li kellha Marija biex nikkupjaw l-atteġġjament straordinarju li għażlet l-aħjar parti biex bħala nitħeġġu u niftħu il-bib ta' qalbna lill-mulej. Kif qed nisimgħu il-ħin kollu jtenni li kienet Marija li għażlet l-aħjar sem. Forsi min-naħa tiegħek qed tistaqsi, imma x-xogħol mhux isir irid sister. Veru jew mhux veru qed taħseb hekk. Imma għax ma tiġinix ir-reazzjoni wkoll, imma t-talb mhux isir irid. Għalfejn dejjem nitkellmu imma x-xogħol mhux isir irid. U nħossuna tqal biex tiġina l-oħra f'moħħna, tiġina n-naħa ta' Marija. Imma l-quiet time li jienu inti nkunu bħal dik l-art bilaċ mixtieqa għal-mulej. Inkun bħal dak l-assis ifittex is-sebħ ħalli jmur lejn daru wara lejl sħieħ. Inkunu eżissemmija bħal dik l-għażiela tixxenna għan-nixxijat tal-ilma. L-għażiela li tinkidem minn xi serb
jekk ma ssibx l-ilma sa żmien sija tmut bil-kidma tas-serb. Jekk issib l-ilma tfiq għax tixxenna għal-ħajja. Enti għadda li ġej, u jien u int, kemm qed nixxenqu għal-ħajja ta' intimità ma' dan li mgħallem maħbub tagħna. Inħoss li l-mulej bħalissa zissemmija jgħidilna. Kemm nixtieq li tiġik il-ħerqa li inti tintefa' iżjed spiss f'riġlejja ħalli tisma' l-erf tiegħi, ħalli tisma' l-kelma tiegħi li jiena ħallejtlek dak il-ktieb qaddis li jissejjaħ il-Vanġelu mod speċjali, ħalli inti tikber fil-erf tiegħi, ħalli inti anki dak li tagħmel imbagħad tagħmlu aħjar għax mamul bl-imħabba, mhux bil-geddum, bid-gergir, jew bil-qtieħ il-qalb, mhux bidwejjaq. Ejja qed jgħidlek Ġesu il-maħbub tagħna ħalli nkun nistantik dik il-viżjoni. Nagħlmek dawk il-prioritajiet tajbin li inti għandek bżonn għall-ħajja tiegħek. Mader Teresa ta' li llum qaddisa kienet tgħid Ġesu jeħodni għand il-fqar, imma l-fqar jibatuni għand Ġesu. U l-fqar jibatuni għand Ġesu għax jekk ma nkunx b'Ġesu ma narax lilhom fih, u jekk ma narax lilu fihom allura is-sitwazzjoni tkun xi ħaġa diffiċli. U anki għalik u għalija fil-ħajja tagħna żissemmija. Biex ħajjitna ma tkunx diffiċli neħtieġu is-sosten minn għand dan Ġesu, il-maħbub tagħna. Ejjew nifqu ftit ekku għal pawsa mużikali sabiħa ferm. Fejser nerġgħu nisimgħu lil mulej iwissi mhux biss lil Marta, imma anke lili u lilek biex ma neħdux rasna u ninkwetaw fuq ħafna ħwejjeġ għax ħaġa waħda meħtieġa. Nisimgħu is-silta. Song of the Heart, Marta, Marta. Martha, Martha, why do you trouble yourself so? Won't you sit and just let go so I can hold you? Martha, Martha, the things you do, well, they can wait. I promise you, you won't be late if you'll just trust in me. Mary's chosen the better part, you see. Here she sits down beside me, trusting not within herself, and nearly waiting on my help, staring deep within my eyes. She saw the love I won't disguise. Do you hear? Christian, Christian, why do you sit and worry so? Oh, you got to let it go so he can hold you. Christian, Christian, all you do to try and make him love you more, well, it can wait. Just learn to trust in him. Jesus has a better way, you see.
that you can go free, no longer trusting in yourself and merely waiting on His help. Learn to look into His eyes. His love for you He will not hide. Do you hear? Ejja eżis semmija nkomplu namlu ftit riflessjonijiet oħra dwar din is-silta daqshekk importanti li minna jrid itina lezzjoni ta' mħabba dan il-mulej tagħna u jurina x'inhu l-aktar importanti fil-ħajja tagħna. Lil Marta Ġesu żgur rid ifehma li ħaġa waħda fundamentali li qed jgħidha lili u lilek ukoll tal-lum araw se jgħidilna. Għamlu il-prioritajiet f'ħajjitkom tajjeb. Jekk int qiegħed qiegħda dejjem tajt imħabbta ħafna u m'għandekx ċans, le, inti jeħtieġ titħeġġeġ dik il-ħeġġa qaddisa tal-mumenti personali mal-mulej Ġesu li tidħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa dak it-talb li hemmhekk tinżal kostum u l-maskri kollha li tidħol dajjef quddiem il-mulej Ġesu bl-ispirtu u l-verità b'ħeġġa kbira biex tiltaqa' miegħu ta' veru. Tista' taqra silta mill-kelma tiegħu u tistaqsi imma Alla fl-imħabba kbira tiegħu għalija x'jrid jgħidli b'din il-kelma tiegħu. Kemm sabiħa u x'issemmija it-talima ta' Marija qed turina li mhux biżżejjed niftaħlu l-bib tad-dar lilli mgħallem bħalma għamlet Marta u jien l-istess mhux biżżejjed li nidħol fil-Knisja kultant għal xi laqgħa sabiħa jew għal ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija, imma importanti li niftaħlu l-bib ta' qalbi. Meta niftaħ qalbi għal Ġesu inkun bħal dik iż-żerrija li timbet far tajba mhux qalb ix-xewk bħalma Ġesu wissa lil Marta. Timbet qalb ix-xewk għaliex? Imħabba l-ħafna ħsibijiet tad-dinja. Aħna semmija qegħdin fid-dinja, imma ma rridux inkunu tad-dinja, irridu nkunu differenti. U kif tkun differenti? Li jkollok dik il-ħeġġa ta' Marija f'riġlej Ġesu, li jkollok ix-xewqa li tkun tixbaħ lilu, li jkollok il-valuri tiegħu, li jkollok l-erf tiegħu. Semmija, din hija l-ħeġġa li kellha Marija. Marija fis-silta tal-lum narawha kollha ħeġġa tisma' l-kelma ta' Ġesu, ma ħallit xejn jikkondizzjona jew itellifa biex toqgħod hemm ħalli tisma' lilli mgħallem biex jgħinna tinbidel iktar fih. Wan forsi ta' min jistaqsi, għaliex jien għandi muntanja ta' qudies u tqarbin, rużarji, smieħ ta' programmi u x'naf jien. Imma għadni ma ħallejtx il-valuri tal-imgħallem tagħna Ġesu isiru l-valuri tiegħi. Ma ħallejtx il-viżjoni tiegħu issir il-viżjoni tiegħi. Dik hija l-ħeġġa l-kelma t'Alla li kellha Marija u għalhekk il-mulej fil-waqt li japprezza anke lil Marta x'anki jita minn għalija li għażlet is-semmi tajjeb ukoll, imma Ġesu nisimgħu jagħti l-ġudizzju tiegħu. Marta, Marta, dik l-imħabba kollha Ġesu isejjaħ isimha darbtejn u jgħidilha. Tinsix, qed jgħidha lilna wkoll. Int qed titħabat għal ħafna ħwejjeġ. M'hemmx għalfejn tagħmel daqshekk, kun sempliċi. Forsi jien jew int waħda minn dawk li taħdem, tirsisti, tiffatika. Imbagħad il-Vanġelu ta' Salluqa kapitlu 12 jirrakkonta l-fatt ta' dak li ħadd l-imħażen u bena oħrajn flokhom tiftakru? Imlihom bqam u ġid tiegħu kollu, għal għandi ħafna ġid merfuħ għal ħafna snin. Issa niekol, nixrob u nitenna. U Alla qallu iblaħ li jint dal-lejl tkun mitlub trot ruħek. U dak li jinti ħżint ta' min ħajkun? Inti nsewwix is-semmija. Hemm ġurnata li din trid tiġri lili u lilek.
eżis semmija ma nirrealizzawx sabiħ ix-xogħol imma trid tagħmel il-prijoritajiet tiegħek tajjeb. X'iswilu l-bniedem li jikseb id-dinja kollha u mbagħad jitlef ħajtu kemm nara nies jitilfu ħajjithom biex ikunu jistgħu jiksbu dawk l-affarijiet tad-dinja eżis semmija. Lanqas ħaq kafe ta' ma neħdu magħna. Taf x'tieħu miegħek dak li tkun tajt, dak li żomm u taħżen għalik tħallih warajk, dak li tkun tajt dak tieħdu miegħek. Ma nafx jekk nirrealizzawx dan li qed ngħid, imma aħna marbutin, aħna kultant kollna reba u għalhekk Marta int qed taħseb għal ħafna ħwejjeġ imma ħaġa waħda hi meħtieġa. Hija Marija li għażlet l-aqwa parti, dik il-parti li ma titteħdilix. Kemm isabjawx. Dik il-parti li ma titteħdilix. X'inhi l-parti għajt li ma titteħdilix? Il qed tiftaħ ħajjita għalih, li qed ħallih tiegħek dak il-fer, l-erf li bih tista' tara l-viżjoni. Nħeġġiġkom eżis semmija tindunaw li għandna bżonn il-viżjoni tal-Mulej Ġesu. Għandna bżonn l-ewwel nett fuq skala personali u wkoll fuq skala nazzjonali. Kultant insewwet qalbi ferm. Nidħol fuq l-internet u nara ċerti kummenti. Nibda nistad biex forsi nara kumment nisrani, nistat. Mijiet ta' kummenti noqogħdu attenti eżis semmjata. X'kummenti nagħmlu? L-ebda bniedem ma hu problema għal Alla. Għaliex għalina iva. Ejjew induru hekk qabel nispiċċaw lej il-Mulej u nitolbu b'senċirità kbira għal din il-viżjoni li Ġesu jtina u li għandna bżonna biex ikonna il-ħeġġa li nintefgħu f'riġlej ħalli naraw dak li hu biss jista' jurina, ħalli naraw dak li d-dinja ma tistax tara, imma aħna naraw għax aħna nintefgħu f'riġlej, għax aħna rriduh li jibdilna u jagħmilna insiru iktar nixbħu lilu fil-viżjoni, fl-erf, fl-attitudnijiet tiegħu, fil-qalb ħelwa u umli tiegħu. Ngħidlu enni Mulej, naqdef fil-fond flimkien miegħek ħalli ħajti tinbidel tini Mulej il-ħeġġa li nisma' l-kelma tiegħek u nibni fuqha għax hekk persważa li tkun mibnija fuq il-blat. Wasal il-ħin issa biex niftħu l-linja ta' telefon, fakarkom fin-numru li huwa 21453 Kif ukoll tistgħu tibagħtu l-messaġġi fuq 79791023 79791023. Kif ukoll tistgħu titlu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook u tħallu l-messaġġi hemmhekk. Il-linja hija miftuħa sakemm nirċievu xi telefonata oħra se nagħmlu pawża mużikali. Li għanna l-ewwel telefonata. Hello, Radio Marija. Hello, bonġu. Hello. Hello, tista' tkellimna? Hello. Naqtaw l-linja forsi derġa tipprova. Ma min eku u ixebbaħ lilu nnifsu. U jekk inti għandek m'għandekx tagħmel forsi ħadd xi deċiżjoni fil-ħajja tiegħek li inti tibda tingħata għal dan il-ftit quiet time mal-Mulej u tgħidilna ekku ħajtek inbidlitx jew le u inti li xogħol. Forsi ninsew hekk il-Mulej li qed itina din is-saħħa. Nixtieqek xi esperjenza taf kemm ngħinu lil xulxin meta Jidher li għandna telefonata ta' meta nagħtu dawn l-esperjenzi. Hello, Radio Marija. Hello, qed nisimgħuk. Bonġu. Toġobni ħafna kemm titkellem sabiħ fuq l-affarijiet talla kemm huma sbieħ. Iva. L-affarijiet talla. Imma bħalla jrid ikollok il-fidi imma tkun fidi sewwa. L-imħabba li tħobb mhux il-minħobbok, il-min jobok u l-umiltà inti dejjem titkun umli ma jkollok dik ir-rabja u superbja għal dik ir-rabja u idda daw kollu ġej mix-xitan. Meta jkollok il-fidi, l-imħabba, imma mhux il-minħobbni biss, il-min
Qatt ma għamiltlu xejn u jobbawdni bħal Kristu u xorta nħobbu. U l-umiltà, b'kelma umiltà ta' kemm sabiħa, li klimek dejjem ikun nadif, u mbagħad bħal mettejt inti, itik kollox. Għax anki meta jtik l-ispirtu tiegħu, jiena nirrealizza li l-qassisin, is-sorijiet u minu tal-mużew, minu sowa bħalla, meta Alla jiena kelli esperjenza ikollu l-ispiritualità ġo fih, dak u t-teżor, għax dak mhux fejn sejjer, mhux il-prikatorju, il-ġenna ħdejh. Preċis, iva. Ma Pero, nafx Mister, naqbel ħaf, imma nixtieq insaqsik xi ħaġa, Mister. Jiena naħseb hekk għax tkun ta' esperjenzu ġver anki għall-oħrajn. Għax tiegħek qiegħed baxx, mhux qed nisimek sowa jien. Leħi, ħanolli ħna. Hekk aħjar forsi? Ija. Inti, però jiena naħseb li inti tagħmel dak il-ħin tiegħek hekk, għandek dak il-ħin speċifikat għal-mulej. Mbagħad hemm oħra meta l-bniedem vera jkun Alla u Alla jħobbu. Inti m'hemmx għalfejn tkun il-Knisja, m'hemmx għalfejn tkun hekk imur nilgħab il-futbol jien. Jiena niġri fil-maratoni, niġri biex forsi nilħu ma nistax. Hekk niġri li suġġett jew nieqaf u nagħlaq għajnejja jibda ġej l-ispirtu. Ġiġi il-proset. Ġifieri meta dejjem miegħek aħna m'għandniex dik fuq dik li tal-edi jitkellmu li għaddiet l-ispiritualità. Meta għandu l-ispiritualità l-bniedem għandu laqwa uġġie dak u t-teżor. Dak u t-teżor, preċis. Jena lija għax jena kelli esperjenza minnu, kont ma niflaħx, issa pensjonant, kont qed immut. Mbagħad meta għadda l-rixoxt, id-dar għandi għatmu se ninsihom, ġiesu nar jimxi fil-kamra tiegħi. Ġi l-ispiritu, inkellmu u ma jirrispondinix. U l-ewwel darba taf xorini imma ma kontx imur qudies, ma kontx ħażin. Imma mbagħad imbuttani. Orini l-infern u l-ġenna. Xikru għall-infern u mbagħad darek bid-dawl u ġi bid-dawl fuqi. Qed mela jiena mhux l-infern sejjer, ġejt għalik għax qarrejt, tqarbint, mort wara Redentur ta' Bolmla, ma niflaħx għamilt satej u nofs, dik il-fidi, mort wara li xox ta' Bolmla għalkemm li jinsenglejan, imma daw kollha statwi kollha xbija ta' Kristu tal-Madonna. Mbagħad fil-għaxija wara l-xogħol tal-2016 beda ġejda l-ispiritualità. U taf kemm dan fl-ġimgħat jiġi kuljum l-ispiritu. Allura mela l-fidi hemm biex inti mbagħad kemm ħobbok u meta itik l-ispiritualità ġo fik, mbagħad ma jridx tibqa' tibża għalih. Ekku, preċis, iva. Biex tkun nadif minn ġewwa. Proset, ta' din l-esperjenza l-qsamt magħna, vera sabiħa. Imma dak meta jgħidu t-teżor, it-teżor. Inkomplu. Jiena ġarrabta li t-teżor huwa tal-bniedem, mara raġel, tifel, xieħa. L-ispiritu, għax ma tonx toħroġ, l-ispirtu ta' Kristu. Għax meta jkollok l-ispirtu, ġi Kristu u l-missier qiegħed fuq. Kristu ġi fl-ispirtu, għalhekk għalhom ħanitilqu jinsejjer imma ħanibatilkom l-apostli difensur. Qed nieħdu gost ħafna nisimgħu għax vera qed tgħidilna esperjenza sabiħa, però għandna telefonat oħra qabel ma forsi nagħlqu l-programm. Proset, Mr. He. U xerret ħafna ma' oħrajn hekk anke tkun ma' xi ħbieb u hekk, xerret tista' tagħmel ħafna ġid l-esperjenza tiegħek. Nirringrazzjaw. Nirringrazzjaw telefonat oħra. Hello Radio Marija. Hello. Hello, qed nisimgħu. Proset tal-programm. Jiena nixtieq naħseb is-sigriet ta' kollox huwa l-quiet time. Iva, veru. Għaliex il-quiet time iġibek inti ma' Alla. Wiċċ veru. Ibuni fl-ispirtu u fil-verità. Idħol fil-kamra ta' ġewwa, inala għalik waħdek. Imma il-disvantaġġ huwa illi llum għandna ħafna storbju madwarna u donna nibżu mis-silenzju. Però Alla fis-silenzju jitkellem. Fis-silenzju Ġesu jista' jgħidlek biex tagħmel telefonata. Iva, preċiża. Biex tibat messaġġ. U jekk inti jirnexxilek titolbu biex jagħtik il-kelma mill-Bibja, ibqa' ċert il-qari li jtik jiswik ħafna. Iva. U tibqa' tirrikorri lejk u jien inħobb ma nagħmlu spiss
ħanejt id-dritt. U l-ewwel meta nagħmlu ngħidlu maħfra mulejjax ili ma nagħmlu. Però jien inħobb nikteb, pereżempju, il-ħsieb li jtini l-mulej. Il għaliex ikun xi ħaġa li inti se tiġi bżonna jew anke taddija lil ħaddieħor, forsi ssib il xi ħadd fit-triq jew xi ħadd fil-għaqda tiegħek. Se jkollna bżonna dik il-kelma. Se jkolli wafqek, però irċevejna ġewġ telefonati u vera kienu interessanti u li jieħdu ktar ħin biex nitkellmu fuqhom, però nirringrazzjawk li samt l-esperjenza tiegħek magħna tant dwar. Il-quiet time huwa dik iċ-ċaqa li inti titfa' fl-ilma u tagħmel id-dwawa. Proset. Huma n-nies illi l-mulej jitfalek fil-ħajja tiegħek. Bil-qawwa tiegħu ilaqek magħhom. Eżatt, grazzi lilek, Sinjura, grazzi, nirringrazzjawk. Sister, kważi għaddinna l-ħin, messaġġ ta' malar, sister timmira Viljani kemm temmen bit-talb imma jiena tlabtu tlab biex tiġi u tmur kontralla ma taddix issa jagħmel Alla fl-aħħar mill-aħħar għax il-ħażin b'saħħtu ħafna f'din id-dinja. Ma tantx għandna ċans nirrispondu fuqhom, però. Ibża ġdina hemm programmi li għandhom x'jaqsmu ma li qed tgħidilna ta' titkellem ftit fuqha. U nwiġbu hekk u jekk Alla jrid darb'oħra. Jiena qed issemmija kull ma baqa' li xnajt u li nfakkarkom li dan il-programm jiġi mtenni s-sibt fil-5:09 ta' filgħodu minn ġabru issek u biex nirringrazzjaw lil mulej ta' dak kollu li jagħmel magħna tul din il-lezzjo divina tal-lum. Ngħidu talba fit-tmiem il-lezzjo divina. Inrodlok ħar mulej Ġesu tal-kelma tiegħek li mhux biss tajta lid dixxipli 2000 sena ilu, imma li llum ukoll tajta anke lili. Għatin l-Ispirtu Qaddis tiegħek sabiex bil-qawwa tiegħu ngħix kuljum fid-dawl tagħha u sabiex bl-imħabba nwassala lill-oħrajn. Dan nitolbulek bl-interċessjoni ta' ommok u ommi Marija li kienet l-ewwel waħda li laqata f'qalba u f'ħajjita. Għall-glorja tal-missier li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu. Amen. Sister Teresa flimkien ma' Romina nsellmulkom u nirringrazzjawkom li kontu magħna għal dan il-programm. Il-paċi magħkom. Darba falas hiptezo Lima intenx bizmin bil-belt Kull ma għandi bik U nati kull ma jien Biex